Mhux se ssir rikjesta għal tibdil fil-budget Malti għall-2015 mill-Kummissjoni Ewropea. Stqar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna b'reazzjoni għal rapporti pubblikati nhar il-ġimgħa dwar l-assessjar tal-budgets li għamlet il-Kummissjoni Ewropea. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Scicluna qal li fl-assessjar tagħha il-Kummissjoni ma kkunsidrax 28 miljun euro f'miżuri ta' konsolidazzjoni fiskali. B'konsegwenza il-budget ta' pajjiżna flimkien ma' dak ta' 6 pajjiżi oħra ġew ikklassifikati bħala mhux konformi mal-kriterji Ewropej. Fi kliem Scicluna dan seħħ minħabba l-sejħa tal-Kummissjoni biex il-pajjiżi membri jissottomettu l-pjan finanzjarju tagħhom għalqet ferm qabel ġie mħabbar il-budget fil-Parlament Malti. B'konsegwenza d-dettalji li mxiet fuqhom il-Kummissjoni ma kinux aġġornati. Il-Ministru spjega kif minħabba dan il-fatt il-budget ta' pajjiżna huwa approvat. Li Malta ma tbatix minn żbilanċi makroekonomiċi u l-għor musa tiddaħħal f'dik il-proċedura li konna sibna ruħna fiha taħt il-gvern liħor. Fit-tieni waħda f'dak li huwa dwar id-deficit eċċessiv, il-budget ta' Malta ġie milquh, ġie approvat. Scicluna qal li bekk Malta mhux se tintalab li tippreżenta estimi ġodda f'Marzu li ġej, ħaġa li kkonferma wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-fema tagħna tat punt importanti li l-budget ta' Malta m'għandu bżonn l-ebda tip ta' emenda, kontrarju għal dak li għamlet fil-passat anke ma' pajjiżna stess, jiġifieri m'hemm bżonn l-ebda tip ta' emenda għal budget illi ressaqna. Il-Prim Ministru qal li s-sena d-dieħla mistenni jsir tibdil fil-kalendarju tal-budget ta' Malta, dan sabiex ikun konformi ma' dak tal-Kummissjoni Ewropea.